Sodisfazzjon fuq wiċċ u fom membri tal-Għaqda tal-Istudenti Pals li jinbiss wara li ġew eletti fil-Kunsill Studenti Junior College raw waħda mill-proposti fil-manifest elettorali tagħhom tintlaqa mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet. L-Għaqda Pals ipproponiet li jsir pont pedonali fl-Imsida biex jiffaċilita ħajjet mijiet ta' studenti tal-Junior College meta jiġu biex jaqsmu arterja prinċipali tat traffiku fl-Imsida. Minkejja li jenna fil-Konsil tal-Istudenti tal-Junior College inqas minn ġimgħa, aħna l-lum tqajna mal-Ministru tal-Infrastruttura u Transport ta' Malta, samnilu din l-idea li kellna fil-manifestana tal-Bridge u b'sodisfazzjon nistgħu ngħidu li nibdew bix-xogħol. Il-Ministru Chris Bonnet iddiskuta l-proġett propost mal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College u konferma li l-pont ser jaqgħad iż-żewġ naħat tal-imsida b'mod sigur u joffri aċċess aħjar għal min juża trasport pubbliku. Spjega li l-pont il-ġdid ser jelimina it-traffic lights u se jikkumplimenta l-proġett tal-Imsida Creek. Looking forward biex nara dan il-proġett iġib l-approvals kollha li hemm bżonn u m'għandix dubju li l-istudenti ħajħossuhom proud li da ħajkun proġett maħsub mill-istudenti għall-istudenti li ħadgawdi minnu il-komunità kollha. Dawn huma sinerġiji li l-gvern dejjem ifittex biex naraw li jkollna proġetti li verament jagħmlu sens. Qal li dan il-pass jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern għal infrastruttura aktar sigura, moderna u mfassla għan-nies.